Ħassajt tajt nifsi dal-ħodu. Għaluli qed neħxin u għandi bżonn nagħmel ftit eżerċizzju fiżiku, speċjalment wara li semgħu lil Boris jgħid li l-Maltin aktar ħoxnin bil-Ingliżi. Ismani Boris, għandek raġun ta' ħanejdlek. Inti laqqas li għandek xi figer, ngħiduha kif inhi. Missek taqbad u tiġi ġoggja ftit miegħi. X'taħseb? Come jog with me to Bern, your stomach. X'taħseb? Batunija għaw xawek għaluli li għaw jogging track twila kilometru qalb is-siġar, diversi makkinarju għall-eżerċizzju. Isek għandek ġim. Għaw allura tajjeb ħafna, neġi għaw, nagħmel ftit eżerċizzju u ma nħallas flus xi trid aktar. Imma meta ġejt skoprejt li flok il-jogging track qed jirranġaw it-toroq. M'hemmx tagħmel. Speċċajt nagħmel eżerċizzju fit-triq. Isa, baħtu fejn ġejna llum, ħalli forsi nkompli ftit, ħanaħraq naqra kaloriji. Ġejna ġewwa r-raħal ta' Santa Luċija, ħanaraw x'ħajoffrilna. Ħaw diġà għamilt 5 minuti niġri. Estenna, inni 5 minuti npalla. Ħassra, tfixkilt, ħajkun nerġa' nibda ħabba fikom għari. Tlaqna. Santa Luċija huwa raħal pjuttost ġdid, ikkumparat marħula oħra li nsibu madwar il-Gżejjer Maltin. Dawn il-ħawi kienu għal żmien twil ifrekwentati minn bdiewa u raħħala minħabba l-ħdura u l-għeliqi li kien hawn. Filwaqt li joqogħdu fil-gabubi żgħar li kien ikollhom imissu mal-art qammila tagħhom. Minn hawn kienu jiġu prodotti diversi tipi ta' materjal differenti li ġejjin mir-raba'. Apparti l-prodotti agrikoli infushom, fosthom il-qoton li kien jiġi magħmul b'abbundanza għall-esportazzjoni barra mixtutna. Għal-ħabta ta' snin 50 ġie ppjanat li jsir żona residenzjali f'din il-parti għad-detriment ta' diversi għeliqi li kien hawn. U bnew blokkok kbar ta' appartamenti wieħed dejn ieħor minn barra diversi djar oħra u anke vilel. L-ewwel nies li ġew joqogħdu fir-raħal il-ġdid ta' Santa Luċija waslu fit-2 ta' Marzu tal-1960. Avveniment li jibqgħu semmu f'Santa Luċija huwa meta kien hawn għal żjara u Malta il-President li għandhom Pitter fuq rasu l-mappa tad-dinja, ir-Russu Gorbaċov, flimkien mal-President Amerikan Bush. Il-missier mhux it-tifel tax daw għal-ġieħna nilħaqu Presidentijiet tal-Istati Uniti. Il-mara tal-President Russu, li kienet Russa wkoll, Raisa Gorbaċeva, kienet ġiet hawn Malta wkoll. Iżda mhux bl-ajruplan. Mhux kull lejdi tafthom distanzi twal hux. U xtaqet li kif tkun hawn tagħmel l-impatt tagħha wkoll. Allura uret ix-xewqa
li tiġi hawnhekk Santa Luċija u żżur koppja friska li għadha kif iżżewġet. Forsi naf ridet li tiftkilhom għajnejhom u torihom xi dbatija kienu se jgħaddu minnha issa li rabtu l-għodda ta' żwieġ. Ħajkomplu jqattaw il-komplament ta' ħajjithom flimkien kif ġrala hi titwikka b'żewġa. U l-mara forsi tiftħil għajnejha u tgħidilha isma' divorzju fadilkom biex tieħduh, allura jkollok m'hemmx tagħmel titwikka bih. Il-President Gorbachev xtaq ukoll li jiftaħ għajnejn ir-raġel u jgħidlu li l-mara tiegħu ma kienx biss ħatoħodlu kunjomu, iżda dak kien biss l-ewwel pass sakemm idum miż-żewġin, iżda miskejn tat kien imħabbad mal-President Amerikan li ma sabx iċ-ċans biex jiġi jżur hawnhekk. Il-koppja friska li il-mara tal-President onoratom biż-żjara tagħha kienu s-Sinjuri Pierre u Josette Sherry li kienu joqogħdu il-ħamrun u sabu r-residenza matrimonjali tagħhom hawnhekk ġewwa Santa Luċija. X'ġara mill-koppja ma nafx jekk baqgħux happily ever after fi żwieġ tagħhom, iżda li nafu li din Raisa Gorbacheva ma kienitx daqshekk minn tara daqskemm wieħed kien jaħseb tgħidu li għala għaliex hawnhekk Santa Luċija ġiet. Imma l-imdina ma marritx. Tgħidu li x'kellha tagħmel l-imdina. Mela kienet ftehmet mal-mara tal-President ta' Malta dak iż-żmien, is-Sinjura Marija Tabone, sabiex jiltaqgħu u jmorru jżuru l-Katedral tal-Imdina. Is-Sinjura Marija Tabone kienet hemm fil-ħin u bdiet tistenna u tħares l-awdolin u ħadd ma bda jitfaċċa. Għaddit siegħa u qabad għall-ġuħ. U allura miskejna marret tiekol weħeda. Wara l-ikel raġet marret fl-istess post quddiem il-katedral tistenna lil din is-Sinjura Gorbacheva tiġi. Iżda ma tfaċċax. Għaddew satejn u s-Sinjura Tabone qabżet il-ċinga u ma żgarratx għax kienet propju quddiem il-katedral u telqet lem minn fejn ġiet. Malli telqet tafu min ġej? Le, mhux is-Sinjura Gorbacheva, le, dik baqgħet id-dar naħseb. Ġej il-kantant Leo Sayer. Ħafna li għandhom iż-żmien jiftakruh minn ma jafux issa wara l-programm morru fiċċuh. Kieku baqgħet hemm miskejna s-Sinjura Tabone forsi kienet tieħu xi stessu miegħu jew tqabbad xi ħadd jieħdu l-ritratt jekk ma tax tieħu s-selfies. Tilfet. 12 o'clock and the curtains are down. We're counting sheep down in Orchard Road. You're hanging on the telephone line tonight, and I will. L-isem ta' dan ir-raħal ta' Santa Luċija għajjem kontroversi kbar u kien hemm ħafna suġġerimenti differenti ta' ismijiet li seta' jingħata. L-ewwel isem li kellha din iż-żona b'komunità ġdida kien dak ta' New Community Tarshin għal-ħabta ta' snin 1960 u 61. Naturalment dan sar minħabba l-qrubija tar-raħal ta' Tarshin li minnu Santa Luċija kien jifforma parti. L-isem il-ġdid qatt ma ħajja u għajla ġie aċċettat kemm minħabba l-isem Ingliż kif ukoll għar-raġuni li dan ir-raħal xtaq jinqata' għal kollox mill-eruq Tarxiniżi. Il-Gvern bis-seta li jieħu d-deċiżjoni finali b'notifika maħruġa fil-Gazzetta tal-Gvern numru 11328 tas-7 ta' Lulju 1961 qal illi l-komunità l-ġdida ta' Tarshin għandha tieħu l-isem ta' Santa Luċija għall-kappella li tinsab qrib. Eżatt, il-kappella ta' Santa Luċija. Ħafna nies minn dawn l-inħawi għadhom sejħula il-Knisja l-Qadima għaliex qabel meta ffurmat din il-komunità, in-nies tal-inħawi kienu jiġu hawnhekk sabiex jaqdu l-bżonnijiet spiritwali tagħhom. Sakemm ma kinux mal-partit ta' kontra Knisja, għaliex forsi bħalma ħafna jafu kien hawn żmien fejn il-Knisja ma kienx tippermetti lil dawk li jżommu mal-partit minn Tofjan biex jeżerċitaw is-sagramenti, l-interdett. Iżda insomma din hija parti mill-istorja ta' Malta u mhux se noqgħod nidħol fiha f'dal programm mhux ma jiswix, speċjalment qiegħed quddiem il-kappella, mhux hekk? Lura l-kappella, mela, il-kappella mbniet fl-1532 fuq art tal-Knisja, tal-Katedral, bis-saħħa tas-Sur Paolo Pellegrino.
da Pellegrino daħal fiftejn mal-Knisja u n-negozja kien felaħ sabiex ikun jista' jibni l-kappella u qalilhom issa biex jibniha kellu jkun hemm kanonku li jħallas għall-festa tal-patruna Santa Lucia li ssir darba fis-sena. U mhux hekk biss, kellu jagħti xi flus u anke ikel provista lin-nies foqra ta' dawn l-inħawi. Dil tajjeb Sur Pellegrino. Mhux dak biss ta' Sur Pellegrino ħasiba tajjeb. Għalilhom ukoll li kellhom jibagħtu lil xi ħadd iqaddes qudiesa 3 darbit fil-ġimgħa, it-tnejn, l-erba' u l-ġimgħa. Dan ftehim mal-katedral baqa' fis-seħħ sa tmiem it-tieni gwerra dinjija. Mhux bok biss qed ngħidu. Il-kappella kellha tiġi amministrata mill-katedrali nnifsu u għalhekk kienu qabdu lil ċertu wieġi aġuż minn ħalaxa sabiex kun jista' ħsieba sagristan. Li dan ma' żmien sabiex joqgħod siq fuq siq jaqra gazzetta waqt li tkun għaddejja l-qudies. Bena sagristija bis-swiet il-kappella. Wara l-gwerra dil-kappella mbaqgħetx tintuża u ntelqet ar-rieħa. In-nies tal-komunità l-ġdida fir-raħal il-ġdid li nbena imsemmi propju għal dil-kappella xtaq li jibni knisja ikbar u aktar viċin tiegħu. Ma rridux joqogħdu ġejjin u sejrin lejn tal-barrani biex kun jistgħu jitqarbnu u jistqarrudnu bietom. Aktar minn hekk, in-nies ta' Santa Lucia xtaqu li jkollhom knisja aktar fil-qalba ta' raħalhom għaliex dil-kappella tagħmel parti minn ħalaxa mhux minn Santa Lucia. Dil-kappella ta' Santa Lucia ġiet irrestawrata f'dawn l-aħħar snin minn fondazzjoni imwaqfa minn Dr. Mario Rizzonaudi bil-kollaborazzjoni wkoll tal-Kunsill Lokali ta' ħalaxa. Proset ferm, hekk għandhom jinżammu l-affarijiet li jagħmlu parti mill-istorja tagħna ta' pajjiżna bħal dil-kappella ta' Santa Lucia. Idħol għalina Santa Lucia Verġni u Martri. Fl-20 ta' Settembru tal-1966 ġie ffirmat kuntratt bejn il-Gvern u l-awtoritajiet ekklesjastiċi sabiex jagħtihom art b'ċens perpetwu ta' sterlina fis-sena, fejn fiha setgħu jibnu din il-Knisja l-ġdida tant mixtieqa fir-raħal. L-ewwel ġebla tal-Knisja l-ġdida tqiegħdet il-Ħadd 6 ta' Novembru tal-istess sena mill-Arċisqof Michiel Gonzi. Skont ix-xewqa tal-istess Arċisqof, din il-Knisja li qiegħda fir-raħal ta' Santa Lucia ġiet iddedikata lil Papa San Piju X. Fuq parċmina li tqiegħdet ġol ġebla ġew mniżla dawn id-dettalji. Il-pjanta tal-Knisja l-ġdida saret mill-periti Edgar Caruana Montaldo u Italo Ragnolo fuq stil Romanesk. Ix-xogħol beda għaddej ġmielu b'diversi donazzjonijiet minn benefatturi u ġabriet li bdew jirsistu għalihom in-nies tar-raħal. Ma damitx wisq biex tlestiet u fit-8 ta' Lulju tal-1969 inħareġ digriet mill-Kurja fejn iddikjara l-Knisja bħala parroċċa awtonoma sa mis-27 ta' Lulju tal-istess sena. L-ewwel kappillan ta' din il-parroċċa kien ir-referendu Dun Giuseppe Buġejja. Il-Knisja ġiet imbierka mill-Arċisqof Gonzi fl-4 ta' Ġunju tal-1977 biex bekk il-komunità l-ġdida f'Santa Lucia ħallit għal kollox il-Knisja l-qadima f'tal-Barrani u sabet il-kenn u l-faraġġ spiritwali tagħha fil-parroċċa maħtura bil-Knisja iddedikata lil San Piju X. U hekk ir-residenti ta' Santa Lucia kellhom il-Knisja li dejjem xtaqu and they lived happily ever after. Kif għedna dil-komunità hija pjuttost ġdida għadha tfaqqas ħdejn nirħula oħra, iżda ma jfissirx li din iż-żona ma kienitx abitata sa mill-qedem. Kif tafu fil-viċinanzi hawn fħal Tarxien li poġġew saflini u anki tempji Tarxien. U allura minn dejjem kien hawn l-intwizzjoni li anki hawnhekk f'din iż-żona ta' Santa Lucia seta' kien hawn xi fdalijiet ta' dix-xorta li jmorru lura għal żmien preistoriku. Fil-fatt, lura fis-sena 1973 kienu raw li falqa partikolari
tfaċċaw xi ġebel li jafu jaħtu l-każ li hemm mirduma xi fdalijiet ta' xi tempju antik. Allora ġara, tħaffret l-art u stab li kien hemm ipoġew simili ħafna għall-ipoġew ta' Saflieni li jmur lura għas-snin 2005 u 4000 sena qabel Kristu. Mhux qed ngħidu l-bieraħ. Min kien il-perit ma tantx qatt ħabbel għajnu dwar il-pjanti għaliex għamilhom simili, identical, twins. Ġebla waħda laqgħet żewġ safar. Kien hemm it-teddida li dan l-ipoġew, it-tempju misjub Santa Luċija, seta' jisfa' vittma tal-moderniżmu u ngħaddu minn fuq bulldozer sabiex minfloku nibnu dawk il-kaxxi tal-konkrit għall-appartamenti biex jiġu jqogħdu residenti. Iżda bis-saħħa ta' xi NGOs, il-Kunsill Lokali ta' Santa Luċija u anki tal-awtoritajiet tal-mużew dan ma ġarax sabiex ikun nistgħu nippreservaw sit storiku ta' dan it-tip. Tajdu li prosa tagħmilna waħda tajba ħaqhom ċabċejpa. Naqbel. Iżda x'jiswa li nżommu dan is-sit imbagħad inħalluh mitlu għall-elementi kollha tan-natura maqful f'gaġġa mingħajr ma jista' jitgawda mill-pubbliku. Ara twinti għaw l-ipoġew ta' Saflieni dak indukrat waħda u nobis, bosta turisti jiġu ta' kull sena apposta biex iżuruh minħabba l-importanza tiegħu, jibbukjaw il-biljetti minn xhur qabel, għalfejn dan l-ipoġew m'għandux kollu l-istess trattament. Waqt xi skavar minħabba proġett infrastrutturali hawnhekk f'Santa Luċija, ġifieri biex jagħmlu it-toroq, instabu xi oqbra imħafra fl-art. U diversi NGOs uraw ix-xewqa li daw jiġu ikkonservati. Kif ikkonfermat ukoll bil-awtoritajiet li ħajsir, issa kemm se jżommu kelmithom ma nafx. Nistennew il-proġett isir, imbagħad nistaqsu d-domandi wara. Membri tal-Kunsill ta' Santa Luċija, il-ballun issa f'saqajkom, Tħallux li dan l-ipoġew ta' Santa Luċija jibqa' biss ipoġew ta' qtates kif igergru ħafna mir-residenti li joqogħdu f'din iż-żona. Ir-raħal ta' Santa Luċija beda b'numru żgħir ta' nies li ġew joqogħdu f'dawn l-inħawi minn bnati oħra differenti ta' Malta. L-aktar meta l-gvern beda jibni l-housing estates. Mal-waqfa tal-parroċċa, lura fl-1969, in-numru ta' popolazzjoni li kien hawn fir-raħal kien dak ta' madwar 1400 ruħ. Fiċ-ċensiment li sar ftit ta' snin wara, fis-sena 1985, instab li n-numru ta' residenti f'Santa Luċija kien diġà tela għal 3208 persuni, aktar mid-doppju fi żmien qasir ħafna. L-ikbar żieda deret fl-1995 bi 3605 persuni. Minn hawn in-numru kompla jonqos fi ftit. Bis-sena 2005 jkun hemm 3186 ruħ, fl-2011 2970 persuna, sabiex fl-2019 kien hemm biss 2954 resident joqogħdu f'Santa Luċija. L-istemma tar-raħal il-ġdid ta' Santa Luċija hija magħmula minn tarka bix-xemx tal-Ewn Debi tiżreġ fuq sfond iswed u tirrappreżenta id-dawl jiddi fid-dlam. Dan sar għar-raġuni li Santa Luċija hija l-patruna tad-dawl. Santa Luċija. Qed nidħol fil-muża b'Santa Luċija, xi pjaċir kemm nieħu gost ja ħasra. Ma ħanajdilkom ftit min kienet dil-qaddisa Santa Luċija, għaliex forsi ftit jafu imma għandha storja magħha marbuta leġġenda li hija vera interessanti, Mela din Luċija twildet f'Sirakuża fis-Qallija fis-sena 283. Kella familja kemm xejn senjura u omma rriditha li tiżżewweġ raġel pagan meta kienet żgħira ħafna Luċija, għax skont omma dejjem mhux il-fidi l-importanti iżda l-flus. Iżda Luċija ma rriditx tiċħad il-fidi nistranija tagħha u tiżżewweġ raġel pagan, le ma jixriqlix.
Malli dar-raġel sar jaf dil-biċċa tax-xogħol, irrapporta l-awtoritajiet Rumani, daw qabdu ġew ħaduha u qatawila li se jkollha tqatta' l-kumplament ta' ħajjitha tgħix f'burdell tipprostitwixxi ruħha. Ja ħasra Luċija, meta semat piena daqshekk ħarxa, qabdet niżlet tal-kuttejja u bdiet titlob lil Ġesu, lil Madonna u lil qaddisin kollha li seta' tiftakar biex forsi jeħilsuha minn dil-biċċa tax-xogħol u tad-diżunur li kien se jiġi fuqha. Mela waslet il-ġurnata fejn is-soldati daħlu fiċ-ċella fejn kienet maqfula Luċija sabiex jieħduha fil-post tal-burdell għall-ewwel darba. Iżda ħaġa tal-iskantament malli waslu u pruvaw iċaqalqu lil Luċija, din donna saret tal-ġebel. Ma stawx iċaqalquha minn kif kienet minduda. Provaw u stinkaw u għamlu minn kollox. Iżda kien kollu għal xejn. Allura x'għamlu? Biex ipattuwila ta' dil-ħmerija li kienet wetqet. Iddeċidew li jdawruha kollha bl-injam u jaħarquha ħajja. Jagħmluha barbecue. Iżda ħaġa tal-iskantament bis-saħħa ta' intervent divin ieħor l-ebda fjamma ma laqtitha. U Luċija ma nħarqitx. Allura hekk qabżitilhom mhux iċ-ċinga? Għax għamlula? Bdew jittorturawha kif ġibu laħaq left, right and center. Tant li anki għalawla għajniqa minn posthom. Ma nafx kemm tagħhomla fuq platt kif iġibuha fl-istampi u fis-santi, iżda li naf żgur huwa li daħlula stallet fuq qasa biex tiżvina. U nexxielhom. Luċija mietet meta kellha biss 20 sena. Kienet edha bil-kemm id-dinja miskina? L-aktar pajjiż li Santa Luċija hija meqjuma huwa l-Iżvezja. Għaliex kif jgħidu l-Vikingi, dawk il-gwerriera feroċi bil-qrun, kienu jitolbu lilha sabiex jaraw ftit dawl huma jġieldu. Forsi l-Iżvezja ma tantx jaraw xejn xewx. Għax Luċija hekk kif isser dawl ħantikom parir ta' ħabib. Jekk xi darba f'każ estremament rari f'pajjiżna jinqatalkom id-dawl, itolbu Santa Luċija. Forsi ma jdux ma jiġi. Santa Luċija. Wieħed mill-postijiet l-aktar magħrufa u frekwentati ġewwa Santa Luċija huwa bla dubju ġnien is-Serenità, jew kif inhu magħruf il-ġnien taċ-Ċiniżi. Dan il-ġnien pubbliku ġie mibni f'Settembru tal-1996 mir-Repubblika taċ-Ċina bħala għotja ta' ringrazzjament u patt ta' ħbiberija lil-Maltin. Skont id-domma Ċiniża, il-ġonna għandhom jinkoraġġixxu lin-nies biex isibu il-paċi u l-ħsibijiet interjuri huma jduru fil-madwar. Il-ġebel u l-ilma huma żewġ elementi fundamentali fiġnien ta' dan it-tip, kif fil-fatt jirrifletti l-ġnien misjub f'dan ir-raħal. Dawn iż-żewġ elementi jissimbolizzaw il-bażi tan-natura, biċ-Ċiniż yin u yang, dak kollu li jagħti l-ħajja. Il-ġebla hija l-ġisem tad-dinja, l-art, waqt l-ilma huwa l-ispirtu tagħha, l-ossiġnu, il-likwidu, in-nifs, il-baħar. Dan il-ġnien huwa kbir madwar 8000 metru kwadru, huwa meqjus bħala uniku fil-ġenru tiegħu fil-Mediterran. Qed insemmu l-ħajja u l-ispiritwalità u jiena ġejt propju quddiem monument intitolat l-Sfera tal-Ħajja, Sphere of Life. Dal-monument maħdum miċ-ċeramika ġie magħmul mill-artist Paul Vella Chrétien sabiex jikkommemora il-50 sena anniversarju mit-twaqqif tar-raħal ta' Santa Luċija. L-isfera turi li d-dinja tibqa' ddur fit-tont u l-istorja tagħha bħala ma nippruvaw nwasslu f'dal-programm tibqa' tinkiteb fil-paġni dinjija. U l-ilma naturalment juri il-ħajja. Iżda l-isfera naħseb tandaret li spiċċat qebet minn hawn u jiena bħala ħanamele ħanejp ukoll. Għaliex sal il-ħin issa ħajkollna waqfu l-programm.
Iżda qabel nieħdu l-istessu tradizzjonali tal-okkażjoni, Mir-raħal ta' Santa Luċija għal-raħal li jmiss.